Ingħata bidu għax-xogħlijiet ta' riabilitazzjoni u restawru konservazzjoni f'Villa Guardamangia, fejn ir-Reġina Elisabetta II meta kienet prinċipessa u l-Prinċep Filippu għexu bejn l-1949 u l-1951. Il-proġett ta' Villa Guardamangia mistenni jieħu madwar 3 snin sabiex jitlesta u huwa stmat li se jiswa ftit iżjed minn 12 miljun euro, li aktar minn 10 miljun minnhom se jiġu finanzjati mill-Fond Ewropew għall-iżvilupp reġjonali. Villa Guardamangia tikkonsisti fi 18 kamra, stalel, shelter taħt l-art u ġnien kbir. Ix-xogħlijiet se jinkludu restawr kemm fuq ġewwa kif ukoll fuq barra tal-villa u se jsiru l-installazzjonijiet meħtieġa biex il-binja tiffunzjona b'mod li jkun sostenibbli mill-lat ta' ħarsien tal-ambjent. L-esperjenza ta' Villa Guardamangia meta jitlesta ir-restawr se tiffoka fuq l-aspett uman u s-sens ta' normalità li l-koppja reali gawdit b'għoża tul il-perjodi li qattat fil-villa. Se jerġa' jinħoloq l-ambjent tal-villa kif kien fis-snin 50 biex tkun tista' tiġi offruta lill-viżitatur esperjenza ta' dar storika tal-perjodu. Wirja żgħira u dokumentarju se jgħinu lill-pubbliku jifhem ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-familja rjali tul is-sekli kif ukoll il-kuntest storiku kolonjali li fih il-koppja rjali ġiet f'Malta f'nofs is-seklu 20.